li ma jistax ikollok tfal diġà weġa', imma fl-aħħar mill-aħħar li tajt nista' nagħmel xi ħaġa ta' ġid billi noffri ħajja aħjar għal tifel jew tifla li għandhom bżonn la tista' tagħmilha tagħmel minn kollox biex tagħmilha. Dan kliem ta' persuna li flimkien ma' martu ilhom jistennew biex xi darba jadottaw tifel jew tifla minn pajjiż ieħor. Manage News dan ir-raġel tkellem dwar il-proċess li jridu jgħaddu minnu koppji li jkunu jixtiequ jaddottaw tfal anke minn barra l-pajjiż. Mhijiex faċli, proċess huwa twil, bibien magħluqa fil-preżent, jiġifieri tkun tagħmel kors, tista' tagħmlu anke fil-privat jew kellha mal-aġenzija appoġġ. Mbagħad kollok medical tests inti, testijiet tad-demm, tkun tagħmel il-kondotti, tmurant social worker, jiġifieri, mbagħad ikollok il-homestead report id-dar. Tkellem ukoll dwar xi problemi sfortunatament iltaqgħu magħhom tul il-proċess. Problemi hemm ħafna problemi li ċempel l-aġenziji u s-Central Authority staqsihom jgħidulek min-naħa tal-pajjiż ta' barra mhux min-naħa ta' Malta. Inti qiegħed tistenna u hekk ma tafx ħajjiġri ma tantx insibu għajnuna as-saġġ. Ir-raġel tkellem ukoll il-weġati li flimkien ma' martu iħoss minn żmien għal żmien. Tiġi Mother's Day hija weġa', jekk jiġi Father's Day hija weġa'. Jekk wasal miliet tara familji mhux sabiħ kulħadd jara familja bit-tfal u hekk irridu nissapportjaw xulxin kull ħin u kull mument fiha l-ħaġa jiġifieri. U anke naħa tal-familja tagħna jgħinuna ħafna jiġifieri u dejjem fittixna l-għajnuna biex ma ninqabdux fix-xibka tagħha, l-ħajja sabiħa jiġifieri kemm bit-tfal u kemm mingħajr tfal. Minkejja kollox, flimkien u martu kontinwament jagħtu s-sosten lil xulxin u dan u turija tal-imħabba li hemm bejn din il-koppja.